Nilqakom mill-ġdid għall-programm Etimoloġija. Il-programm li ġimgħa wara l-oħra qed ilaqqana ma' kliem, espressjonijiet u idjomi Maltin li jintużaw fil-ħajja ta' kuljum. Kif rajna matul dawn l-aħħar 3 ġimgħat, ħafna minn kliem jew inkella mill-espressjonijiet li nużaw għandhom tifsira ħafna aktar profonda minn dak li naħsbu aħna. Fil-fatt matul dan il-programm mhux qed inħarsu biss lejn it-tifsira ta' dan il-kliem imma qed nidħlu aktar fil-fond, jiġifieri qed nesploraw l-etimoloġija tiegħu biex nifhmu aħjar minn fejn ġej u kif żviluppa ma' żmien. Fil-fatt illum se nkunu qed niltaqgħu ma' espressjoni li tirreferi għal sena partikolari, jiġifieri is-sena tal-ħbula. Dari din is-sena kienet waħda importanti ħafna, partikolarment minħabba x-xwieni u t-tbaħħir. Ma jistax jonqos li fi gżira ċkejkna bħal Malta din is-sena kienet waħda importanti ħafna. It-tieni espressjoni li se niltaqgħu magħha llum ukoll se tkun qed tiftaħ tieqa żgħira fuq il-ħajja tan-nies ta' dari. Fiż-żewġ każi se naraw idjomi li telqu mit-tifsira oriġinali u li llum it-tifsira tagħhom hija waħda metaforika. Iżda mhux se nżommkom aktar bil-kliem, tlaqna flimkien għal dan il-vjaġġ li se jwassalna sal-oriġini tal-kelma. Min jaf kemm il-darba nsibu ruħna f'sitwazzjonijiet fejn ma nkunux nistgħu nifhmu x'għadda mill-moħħ xi ħadd li jkun għamel xi ħaġa li qatt ma konna noħolmu li se jagħmilha. Meta xi ħadd ikun għamel xi ġennata ngħidu imma dak x'fettillu. Ħafna drabi anke t-ton li nużaw biex nesprimu din l-idjoma ikun wieħed ta' staġib. Minfloka ġieli nużaw ukoll imma dan x'għadda minn moħħu. Mhux dejjem nużawha f'sens ħażin. Ġieli nużawha wkoll għal xi ħadd li, pereżempju, ikun ġie jżurna wara ħafna żmien u b'ferħ ngħidulu ara x'fettillek. Hija espressjoni li ma tesprimix biss staġib imma anke dejjem tkun akkumpanjata b'mistoqsija għax wara kollox tirrifletti inċertezza. Apparti minn hekk magħha ġieli ngħidu wkoll x'baramlu. Ġieli tintuża waħedha u ġieli bħala espressjoni waħda imma dak x'fettillu x'baramlu. Forsi illum il-ġurnata din it-tieni parti tal-espressjoni m'għadix daqshekk komuni. Biex nifhmu l-etimoloġija ta' din l-idjoma, irridu mmorru lura ftit ta' żmien mhux ħażin. L-ewwel qabel kollox nifhmu li din ġejja mill-Arbi u qed tirreferi għal sena partikolari dik tal-ħbula li dan kienet popolari ħafna u importanti wkoll minħabba xwieni. Fil-fatt din l-espressjoni issib l-eruq tagħha f'din is-sena. Ġieli rajt lil xi ħadd tifettel ħabel, dan ikollu 3 biċċiet jew spagiet u jibda jobromhom waħda kontra l-oħra biex nifhmu aħjar bħal meta xi ħadd qed jagħmel malju ta' xi tifla żgħira. Ġejja wkoll minn ftila li hija l-eqreb kelma fil-Malti llum. Ħaqbad ċema twila minn dawk il-bojot u ħolli l-ftila tagħha. Din tkun magħmula l-istess bħal ħabel, jiġifieri dawn it-3 spagiet żgħar li jkunu mibruma waħda fl-oħra bħal meta qed tinseġ. Iżda dwar dan jispjega tajjeb ħafna u jagħtina aktar eżempji il-professur Martin Zammit. Qed tobrom 3 strands biex ngħidu hekk ta' spak, ħbula, ġina. Allura huma sinonimi. X'fettillu u x'baramlu, baram fettel huma sinonimi. L-istess telqu mis-sena tal-produzzjoni tal-ħbula pereżempju li kienet importanti għax-xwieni li rid nies illi jafu jfettlu ħabel. Li minn 3 ħbula jġibhomlok wieħed ikbar eħxen biex ikun jista' taf inti jorbod dajsa jżomm dajsa max-xatti x'inhi. Kien hawn sena sħiħa u anke apparat isu jieħu t-3 ħbula u jdawru u dak huwa tfettil biex ngħidu hekk. Ġifieri dejjem nitilqu mis-sens oriġinali li jieħu tifsira metaforika u l-oriġinali ninsewhom mbagħad. Tifhem, aħna ġifa nsejniha ma nafu illum ġifa xi tfisser,
Per hija metafora ta' kadavru. Tfettel u aħna f'moħħna x'inkunu qed nagħmlu. Tajt nagħmel hekk, tajt nagħmel hekk, jew tajt nagħmel hekk. 3, ġili 4, ġili 6, ġili qed nobron f'moħħi qed indawwar, għandi dal-ħsieb idur f'moħħi, u din l-immaġni ta' kif tobrom ħabel, isek f'moħħok qed tobrom il-ħsibijiet sa ma toħroġ ħsieb wieħed, ħabel wieħed. Mill-ħbula issa sejrin immorru għal faham. Anke din id-darba se mmorru ftit lura fi żmien mhux ħażin. Fi żmien meta l-użu tal-faham kien importanti ħafna, b'mod partikolari biex wieħed isaħħan id-dar jew inkella biex isajjar. Fil-fatt dari, il-bejħ u l-kummerċ tal-faham kien wieħed importanti ħafna għax kien wieħed mis-sorsi ewlenin tal-enerġija kif kien sa ftit ilu wara kollox. Bħalma rajna aktar qabel, anke hawn se nintaqgħu ma' kelma jew espressjoni li t-tifsira tagħha telqet mill-oriġinal u komplit tiżviluppa biex illum it-tifsira hija waħda metaforika. L-idjoma jew l-espressjoni li se nintaqgħu magħha issa hija faham miblul. Min jaf kemm il-darba nużawha fil-kuntest it-tajjeb, iżda xorta waħda ma jkollna l-ebda dejja x'inkunu qed ngħidu. Dak għandu l-faham miblul ngħidu għal xi ħadd li jkun inqabad jikdeb u jipprova jġib kull skuża biex idur magħha. Ġara għalek, jaqgħu għandek il-faham miblul ngħidu lil xi ħadd li jibda jaġixxi b'mod suspettuż, forsi biex jatti xi żball jew xi ħaġa li jkun għamel. Fi kliem sempliċi tingħat lil xi ħadd li jkollu x'jaħbi. Imma minn fejn ġejja din tal-faham miblul? X'aktarx u din jgħidha wkoll Michel Anton Vassalli li din l-espressjoni hija bbeżata fuq analogija mill-ħajja ta' kuljum. Meta dawk li kienu jbijaw il-faham blużin kienu jippruvaw iqarqu bin-nies. Fil-fatt, kien hemm min kien ixarrab il-faham biex fuq il-miżin jitqal. Kien hemm min jagħmilha b'qerq u kien hemm min jagħmilha wkoll biex iġib lura flusu għax xi faham kien jaqalu waqt li jkun qed iġorru. Imma miskienu dak li kien jipprova jmur iqabdu għax kien jimla kull imkien duħħan. Jekk tkun qed tagħmel barbecue, ipprova jitfa' ftit ilma fuq il-faham u tara x'jiġrilek, żgur ikollok il-faham miblul. Min hemm ġejja din l-idjoma tal-faham miblul? Interessanti mhux biss li din kienet tingħad fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan, imma anke l-fatt li ma ngħiduhiex biss aħna l-Maltin, imma anke s-siba tingħad fi Sqallija. Fil-fatt din l-espressjoni tinstab ukoll f'dizzjonarju Sqalli Toskan tal-1863. Iżda dwar dan se jkompli jirrakkontanna u jispjegalna Martin Morana li apparti dak li qal Vassalli għandu wkoll teoriji oħra interessanti. Dina interessanti l-idjoma ma ngħidux biss aħna l-Maltin, jgħidu anke l-Isqallin. Il-faham miblul huwa meta bniedem għamel xi ħaġa bil-moħħbi u qed jipprova jaħbiha minn ta' madwaru. U l-mod kif qed iġib ruħu, inti dak li jkun tgħidlu naħseb li da għandu l-faham miblul hemm xi ħaġa li ma jridx juri. Issa l-istorja tagħha hija kif jgħidha Michel Anton Vassalli mhux jiena, jgħid li fl-antik meta l-faham kien jinbieħ, ovvjament xi ftit minnu mit-trab tiegħu jaqa' u biex iġib flusu minn dak li jitlef kien ixarbu biex itaqlu dak li jiġi biex jibieħ itaqlu, allura jidher itqal jidher li minn għalik għandek ħafna u m'għandek xejn. Però tmur id-dar jibda jdaħħan kemm jiflaħ għax mxarrab lill-mada, tgħidha żgur hemm il-faham miblul. U mbagħad jkompli jgħid Michel Anton Vassalli illi min kien ikun attent għal dawn in-nuqqasijiet għal dat tip ta' serq, kienu jikkastigaw fil-pubbliku. U n-nies kienu jgħidu dak żgur għax għandu l-faham miblul, dak xi jgħid Michel Anton Vassalli. Jien personalment għandi opinjoni oħra, tgħidli insa tmur kontra Michel Anton Vassalli, imma għandi opinjoni oħra. Naħseb li hija tajba wkoll il għaliex fl-antik il-burdnara meta kienu jinżlu minn fuq il-bastimenti bil-faham, kien kultant taqalhom xi faħma fil-baħar b'kombinazzjoni
din ironika, ironika kumulazzjoni, ġifieri probabbilment kien waqgħu apposta. Mbagħad wara jmorru jaqbżu l-baħar u jtellaw. Meta tellaw dak se jkun imxarrab. Meta se jkun imxarrab u sa tieħdu id-dar biex taqbdu, se jagħmel itħaħen. Nimmaġina ġirien ma jgħidu bekk għandu l-faħam miblul. Għaliex għax qed iddaħħan ma' kull imkien dal-bniedem l-kċina tiegħu. Ġifieri jista' jkun hekk ukoll. Imma interessanti li ngħiduha mhux biss aħna l-Maltin u kien jgħidu għallu anke fi żmien l-Ordni, fi żmien Kavallieri, għax qed isemmi anke Mikel Anton Vassali, imma kien jgħidu għal sqalin ukoll di. U b'dik l-informazzjoni niġu fit-tmiem ir-raba' programm mis-sensiela Etimoloġija. Il-programm li qed ilaqqana ma' kliem u espressjonijiet li nużawhom ta' kuljum u qed insiru nafu aħjar l-istorja warahom u kif it-tifsira tagħhom żviluppat għal dik li waslet għandna llum. Nittama li din l-informazzjoni qed issibuha interessanti u qed tkompli tgħinkom tapprezzaw kemm il-Malti huwa sabiħ, kemm il-lingwa hija ħajja u kemm wara kollox jiddependi minnha biex inżommuha relevanti. Niltaqgħu bħallum ġimgħa. Saħħit. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet gitarri jintuna mal-ħemda il-ġmil